Hemm bżonn pjan ekonomiku biex inħarsu lil mill-flus u nagħtu l-aħjar kwalità tal-ħajja u dan ma jistax isir biss b'diskussjoni biex ikun implementat mudell ekonomiku aħjar. Kien dan il-messaġġ li twassal waqt it-tnedija ta' mudell ekonomiku bl-isem Beyond GDP, ippreżentata mill-Kummissjoni tal-Knisja għall-Ġustizzja u l-Paċi, fejn saħħu dwar l-importanza ta' ekonomija li tagħti l-ħajja ikun hemm inklużjoni u jingħata rispett lejn l-ambjent u dawk l-iktar dgħajfa. Fost l-oħrajn, issemmit il-kola fejn bħala Kummissjoni talbu biex ikun hemm tibdil fil-mekkaniżmu filwaqt li jkunu studjati il-kunċetti relatati mal-kola, fosthom salarju tal-ħaddiema li kapaċi jlaħħaq mal-ħajja ta' kuljum. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet, filwaqt li kienu msemmija is-sitt temi relatati mal-kwalità ta' ħajja aħjar, intqal li hemm bżonn iktar minn diskussjoni, iżda azzjoni. Net News kellem ma' Glenn Fenech, konsulent li ħadem fuq dan il-mudell ekonomiku. Li qed nippromovu hawnhekk huwa li ma nibqgħux nħarsu biss lejn it-tkabbir ekonomiku meta niġu biex nanalizzaw l-iżvilupp soċjoekonomiku ta' pajjiż, imma nħarsu wkoll lejn dimensjonijiet oħra qed nirrakkomandaw sitt dimensjonijiet: housing, l-ambjent, l-edukazzjoni, is-saħħa, l-inkam u t-tip ta' xogħol, l-kwalità tax-xogħol, biex ovvjament l-iżvilupp soċjoekonomiku jkun aktar mod holistiku ma jkunx marbut biss ma' tkabbir ekonomiku. Preżenti kien hemm l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi fejn qal li din l-inizjattiva se tkun qed tqarreb il-Knisja ma' entitajiet oħra fil-qasam ta' negozju b'tama bidla reali fil-mudell ekonomiku għal ġid tas-soċjetà Maltija. Minħal oħra l-President tal-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi Daniel Darmanin qal li qed jaraw kif il-ġid mhux qed jinfresh b'mod ekwu filwaqt li l-ambjent qed jiġi issagrifikat għat tkattir finanzjarju għaliex l-enfasi qed tkun fuq il-finanzi minflok li jitpoġġa l-bniedem fiċ-ċentru tal-ekonomija.